Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Serb ta' 36 sena li għajx Malta baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat b'importazzjoni ta' droga. Ir-raġel ġie arrestat mal-wasla tiegħu f'Malta bil-katamaran fit-19 ta' Jannar, meta l-uffiċjali ta' dwana suspettaw li kien hemm droga fil-karozza li kien fiha. It-tfittxija riżultat fil-pożittiv għaliex fil-karozza kien hemm diversi pakketti bil-kannabis. Quddiem il-Maġistrat Marzen Farrugia l-akkużat ġimiex li possess u importazzjoni ta' droga u assoċjazzjoni bi skop ta' traffikar. Huwa wieġeb mhux ħati u f'dan l-istadju ma saritx talba l-ħelsin mill-arrest. Raġel ta' 31 sena mill-Fgura li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ġie miċħud il-ħelsin mill-arrest wara li tressaq il-qorti akkużat li kaġuna ġrieħi gravi lill-ommu wara li samata. Ir-rapport sar mill-Isptar Mater Dei fejn imbagħad mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija riżulta li fl-14 ta' Jannar li għadda inqal argument bejn l-imputat u ommu li matulu r-raġel sabbat il-burma li kien fiha l-misħun u lil ma jaħraq laqat lil-mara. Hija kellha tittieħed l-isptar minħabba l-ġrieħi li ġarbet. Quddiem il-Maġistrat Marzen Farrugia ir-raġel ġie mixli li weġġa' gravi lill-ommu li ta' fastidju u li ħebb għaliha u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih. Peress li għad trid tixgħed l-omm, il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest u suġġeriet li r-raġel jinżamm fl-Isptar Monte Carmeli biex jingħata l-kura li għandu bżonn.